Infetħet uffiċjalment il-wirja mill-vetrina tad-Delizzju li qed tospita l-5 edizzjoni tal-Malta Taxidermy Competition li din is-sena qed timmarka pass sinifikanti hekk kif għall-ewwel darba qed issir fuq livell internazzjonali. L-avveniment mifrux fuq 3 ijiem sal-ħadd li ġej jinkludi wirja ta' taxidermija, dixxilpina li titlob preċiżjoni xjentifika, għarfien anatomiku u rispett lejn in-natura u lejn il-prinċipji tal-kaċċa sostenibbli. Minn barra hekk tinkludi prodotti lokali u internazzjonali għall-bejgħ, workshops u simulator fost affarijiet oħrajn ta' interess għall-familja kollha. L-avveniment qed jiġi organizzat mill-Federazzjoni Kaċċaturi Nassaba u Konservazzjonisti l-FKNK u l-Federazzjoni Maltija tat-Taxidermija bl-appoġġ tal-Ewroparlamentarju deputat mexxej Laburista Alex Aġus Saliba. F'kummenti lil One News, Lukas Mikallef, President tal-FKNK, għalna li din mhix biss il-ftuħ ta' wirja iżda wkoll ċelebrazzjoni. Din is-sena waqt dal-avveniment qed isir ukoll l-edizzjoni tal-kompetizzjoni tal-Balzmar u għall-ewwel darba hija kompetizzjoni internazzjonali fejn hawn ukoll parteċipanti internazzjonali qed jipparteċipaw livell ogħla ħafna, biss barra minn hekk hawn diversi wkoll eżebituri li tista' tgħid jaħdmu xogħol divers ta' artiġjanat lokali li ħajkunu eżebiti wkoll għall-pubbliku. Fit-tnedija tal-avveniment, David Falzon, President tal-Malta Taxidermy Federation, ukoll enfasizza kif jibqgħu impenjati li jħarsu jippromovu din l-arti fil-Gżejjer Maltin. Tkellimna ma' wieħed mill-esebituri fil-wirja li qalilna li permezz tal-edukazzjoni u rispett lejn l-annimali u l-ambjent jista' jinbena futur aħjar għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Aħna napprezzaw in-natura, in-natura nħobbuha, tajra li fiha ħafna paċenzja mhux dibis, kull tip ta' asfuru fih paċenzja kbira u dak id-delizzju tagħna hu. Min-naħa tiegħu id-deputat mexxej u Ewroparlamentari Laburista saħaq li din wkoll okkażjoni biex jitfakkar il-wirt li rċivejna u li hemm bżonn jitkompla jissaħħaħ waqt li tenna li attivitajiet simili jagħtu opportunità biex jiġu ċelebrati tradizzjonijiet marbutin mal-kultura Maltija, inkluż il-kaċċa u l-osservazzjoni tal-asafar. Dan huwa kollha suċċessi li f'din l-esebizzjoni irridu nurruhom sabiex ovvjament ikollna aktar għarfien l-ewwel nett ta' din l-arti tal-Balzmar imma wkoll tal-prattika u s-sostenibilità tal-prattika tal-kaċċa fil-pajjiżna.